Il-Kummissarju tal-Istandards George Hyzler sab lill-Ministru tal-Edukazzjoni Justyne Caruana ħatja illi kisret il-kodiċi tal-etika. Da meta tat kuntratt ta' 5,000 euro fix-xahar għal 3 xhur li sieħeb tagħha Daniel Bogdanovic. Il-Kummissarju tal-Istandards għadda kopja ta' dan ir-rapport lill-Speaker Angelo Farrugia. Meta r-rapport tal-Kummissarju tal-Istandards ma jkunx ippubblikat iżda jgħaddi mill-ewwel anti-Speaker tal-Kamra ifisser li jkun hemm ksur prima faċċja tal-kodiċi tal-etika. Daniel Bogdanovic kien tħallas 15,000 euro għal kuntratt ta' 3 xhur, kuntratt biex iżur l-iskejjel tal-Istat u jfassar rakkomandazzjonijiet ħalli jtejjeb l-isport f'dawn l-iskejjel. Il-kuntratt kien ġie żvelat f'Marzu li għadda bil-Prim Ministru Robert Abela dak iż-żmien kien qal illi waqqa l-kuntratt kontroversjali minnu fih. Madankollu jidher li Bogdanovic xorta waħda daħħal il-flus illi kellu jieħu. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista appella biex ir-rapport tal-Kummissarju tal-Istandards jiġi ppubblikat immedjatament u jekk tinstab li kisret l-etika Justyne Caruana għandha minnu fih tirriżenja jew tiġi imġiela tirriżenja minn Robert Abela li ilu jittollera nuqqasijiet fis-standards għal żmien twil sħaħ. Wara li dan il-kuntratt ħareġ fil-beraħ Bogdanovic kompla jaħdem fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni. B'sorsi jisqu li saħansitra kienu rawh ma' Justyne Caruana fil-binja tal-Ministeru kif ukoll kienu jakkumpanjaw lil xulxin f'xi żjarat fl-iskejjel. Apparti Justyne Caruana, l-Kummissarju tal-Istandards fl-aħħar xhur ikkundanna wkoll l-aġir tal-Ministru Carmelo Abela kif ukoll tad-Deputat Laburista Rosien Cutajar.